Il-Qorti tal-Appell preseduta mill-imħallef Wenzu Mintoff ikkonfermat b'mod sħiħ id-deċiżjoni ta' Tribunal tal-Arbitraġġ li kkundanna lil Stewart Malta Management Limited tħallas is-somma ta' €283,400 f'arretrati ta' kontijiet tad-dawlu l-ilma flimkien mal-imax kummerċjali u l-ispejjeż. Il-flus kienu dovuti lill-Arms li aġixxiet f'isima u f'isem l-Ena Malta u l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma b'rabta mal-provvista tas-servizzi l-Isptar San Luqa, l-Isptar Kering Rek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Il-Tribunal iddeċieda li Stewart Malta kienet responsabbli għal sħiħ tal-ammont dovut. Stewart appellat minn din deċiżjoni billi resqet diversi aggravi. Il-qorti enfasizzati li l-fatt li Stewart ma baqgħetx topera l-isptarijiet jew li kienet qed tikkontesta t-terminazzjoni tal-konċessjoni f'arbitraġġ separat ma jneħħix l-obbligi tagħha fil-konfront tal-Eni Malta u l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma. Skont il-qorti dawn huma entitajiet terzi li ma kinux parti mit-tilwima dwar il-konċessjoni u ma setgħux jinġarru l-konsegwenzi ta' nuqqas ta' ftehim bejn Stewart Malta u l-Gvern. Il-qorti osservat ukoll li Stewart setet u kellha tieħu l-passi neċessarji biex tirregolarizza l-pożizzjoni tagħha. Fid-dawl ta' dawn il-konsiderazzjonijiet kollha l-qorti ċaħdet l-appell kollu kemm hu, ikkonfermat id-deċiżjoni arbitrali tat-Tribunal u żammet li l-Stewart Malta Management Limited responsabbli għal ħlas tal-arretrati bl-imax kummerċjali u bl-ispejjeż kollha relatati mal-proċeduri.